Segwejna att ta' inċest istituzzjonali fejn l-Avukat Ġenerali u l-Avukat tal-Prim Ministru u l-Avukati tal-Prim Ministru huma l-Avukati tal-Avukat Ġenerali. Hekk iddikjara l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fit-tmiem seduta oħra, hekk kif komplet tinstema l-kawża kostituzzjonali li fetaħ biex anke hu fil-kariga ta' kap tal-Oppożizzjoni jingħata kopja ta' rapport sħiħ tal-inkjesta Grant. Rajna u smajna konfermajna kif hawn f'pajjiżna inċest istituzzjonali. L-Avukat Ġenerali huwa l-Avukat tal-Prim Ministru, imma l-Avukati tal-Prim Ministru huma l-Avukati tal-Avukat Ġenerali. Hekk kif xedu l-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat u l-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici sar magħruf kif anke l-uffiċjal tal-Komunikazzjoni f'Kastilja Kert Farrugia u l-Avukat tal-Partit Laburista u tal-Prim Ministru Pawlu Lija ingħataw kopja sħiħa tar-rapport. Minnaħa tiegħu il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici giddeb lill-Avukat Ġenerali meta ddikjara taħt ġurament li ngħata rapport sħiħ mill-Avukat Pawlu Lija u mhux mill-Avukat Ġenerali. Gidbu wkoll meta qal li fl-ebda waqt ma kien involut fl-inkjesta jew ta' xi parir lill-Prim Ministru waqt l-inkjesta iżda jekk ir-rapport sħiħ għandu ikun ippubblikat jew le. Fix-xhieda tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkonferma li għalih il-konklużjonijiet kienu jkunu biżżejjed. Fil-fatt iddikjara li minkejja li għaddew 3 xhur mill-pubblikazzjoni tal-inkjesta għadu ma qarax ir-rapport kollu. Fl-istess waqt u dawwar il-pożizzjoni tiegħu dwar il-pubblikazzjoni tar-rapport sħiħ fejn issa qed jgħid li l-inkjesta m'għandix tkun ippubblikata. Li issa aħna ngħatajna żmien mill-qorti biex wara li konna fidejna dak li ġi f'testimonjanza llum nistudjaw u ngħidu l-qorti għandix bżonn intella biktar xhieda ħalli fis-seduta li jmiss imbagħad l-imħallef jiddeċiedi dwar dik it-talba u menu. Sa dan it-tant fil-bidu tas-seduta l-Avukat tal-Partit Laburista u tal-Prim Ministru Pawlu Lija kien ordnat joħroġ mill-awla għax hu fil-lista tax-xhieda imsejħa mill-kap tal-Oppożizzjoni. L-Avukat Vincent Gallia li qed jidher għall-kap tal-Oppożizzjoni oġġezzjona għall preżenza tal-Avukat Lija għax qal li xut li se jissejjaħ fil-futur ma jistax isegwi s-seduti. Madankollu l-Avukat Ġenerali qal li ma jsibx oġġezzjoni. U wara li kienet sostnuta l-pożizzjoni miż-żewġ naħat, l-imħallef Robert Manġon iddeċida li l-Avukat Lija għandu jħalli l-awla. U ċanfru wkoll meta l-Avukat tal-Partit Laburista ipprova jiġġustifika l-preżenza tiegħu. Fl-awla l-Prim Ministru kien akkumpanjat ukoll mill-Avukati Roberta Bela u Luke Dalli iben il-Ministru Helena Dalli. F'mumenti minnhom daħlet ukoll l-Avukat Veronique Dalli, oħt l-MP Laburista Miriam Dalli. F'hemm minnhom l-imħallef Robert Manġon ċanfar ukoll l-Avukat Luke Dalli wara li beda jgħaddi kummenti fil-konfront tal-Avukat Vincent Gallia. L-Avukat Dalli kien sfurzat jiskuża ruħu mal-Avukat Gallia.